Il-Pulizija Maltija qed tgħin lill-Pulizija Żvediża tintraċċa l-biljuni ta' flus ta' pensjonanti Żvediżi li ngidmu fil-każ ta' Felkin Funds. Fond li fost id-diretturi tiegħu hemm l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek, każ li għadu jiddomina fl-aħbarijiet Żvediżi tant li jirreferu għalih bħala skandlu Felkin. Sorsi li tkellmu ma' One News u rapportaġġi fil-medja Żvediża juru kif il-Pulizija Żvediża qed tagħmel minn kollox biex intraddu lura flus il-pensjonanti. Dan wara li tal-Felkin Funds waqfu jgħaddu l-flus lura, anke jekk kien hemm ordni ta' fejda, redemption order, mill-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet. Għaldaqstant għaddej azzjoni konġunta bejn il-Pulizija Maltija u dik Żvediża biex jinstabu l-flus ta' 22,000 pensjonant. Mal-ġurnal Żvediż Expressen il-prosekutur Żvediż Arne Fors qal li l-Pulizija Maltija nediet l-investigazzjoni kriminali tagħha, xi ħaġa li fi kliemu issaħħaħ l-investigazzjoni tal-Pulizija Żvediża. Kien aktar kmieni din is-sena li tmexxija tal-fond għaddiet għand awditur indipendenti, il-KPMG, u dan wara deċiżjoni li ħadet l-Awtorità Maltija għas-servizzi finanzjarji. Ma' Expressen il-prosekutur Żvediż qal li l-kooperazzjoni bejn il-Pulizija Żvediża u dik Maltija tista' tieħu forma ta' skwadra konġunta bl-għajnuna ta' aġenziji Ewropej. Fil-fatt kien spjegat kif kien hemm laqgħa f'The Hague fl-Olanda u li għaliha attendew pulizija u prosekutur Malti filwaqt li min-naħa tal-Iżvezja kien hemm 4 rappreżentanti mmexxija mill-istess prosekutur. Il-laqgħa saret taħt il-qafas Ewropew tal-Eurojust, Aġenzija Ewropea li tgħin biex ikun hemm koordinazzjoni u kooperazzjoni bejn stati membri biex tkun miġġielda l-kriminalità. L-investigazzjoni mhix biss għal flus mitlufa, iżda wkoll għal azzjoni li saret minn Temple Asset Management, il-kumpanija fiduċjarja responsabbli mill-maniġjar ta' flus li fadlu pensjonanti Żvediżi. Ma' Expressen il-prosekutur Arne Fors sostna fuq l-importanza li jkun hemm l-informazzjoni kollha neċessarja u qal li se jsir minn kollox biex ikunu identifikati l-persuni li kienu il-moħħ wara l-iskandlu Felkin sabiex ikunu assigurati l-assi.